L-ex-Ministru Jason Azzopardi reġa' tax jifhem li kien l-ex-Ministru Tonio Fenek li kellu kuntat mal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo meta xed dwar l-art tal-Lavimbraw. Iktar kmieni Tonio Fenek għamilha ċara li l-affarijiet tal-Lent kien jibathom lil Jason Azzopardi dan jikkonfermaw ukoll il-kumpanija Marsovin. Meta mistoqsi għal min kienet jirreferi Zarem Vassallo, l-ex-Ministru Jason Azzopardi li approva li tingħata art tal-700,000 euro flok 8 miljun euro wieġeb hekk. Zarem Vassallo bażikament kien xed ukoll tal-Marsovin kienu qalulu li għandhom assigurazzjoni mill-Ministru l-kundizzjoni tal-Birrerija kienet settir tridna nemmnu li mhux int. Korrett, ma konċien. Mela Tonio Fenek għal min kienet jirreferi. Jina fuq nista' titkellem. Jason Azzopardi ma kien komdu xejn wieġeb dwar il-kundizzjonijiet li bihom ingħatat din l-art u b'ton eċitat għalhekk. Ċans perpetu li jingħatalu fl-1990 ħadd ebda Ġesu Kristu ma seta' jżommu milli jifdi dak iċ-ċens. Fuq kollox Jason Azzopardi baqa' jgħid li dak li jagħmelu bħala l-bniedem responsabbli mill-artijiet kienet l-aqwa deċiżjoni. Jien minkejja rapport tal-Awditur tajbin kienu bħala politikament Dr. Azzopardi. Naħseb li kienu tajbin, temmen li ħadd passi tajbin. Iva, kienu l-uniku passi legali li jiena stajt norda li mbagħad saru taħdidiet mhux fuq livell politiku bejn l-avukati taż-żewġ naħat illi fil-fatt mbagħad waslu biex kien hemm il-konklużjoni skont il-liġi li kien hemm. Ġifier temmen li jekk għandhom jimxu l-affarijiet fejn jitlu meta l-politiku jkun informat jieħu passi kif jien għamilt f'dan il-każ għal kienu passi tajbin. Iva,